Pachamama, como expliqué, cuando estaba allí en Tom Safe, me está carmeta conta de estudiante, con amor una rao patria anciana, le quien es mi patria de Renat. Un está carmeta con amor de dar tal clero, fe quien es recoverat. O con netlo fil camratiao, tan quien quien yo gost, quien yiftah de raya berach, o ya idina oledi, anna lalla, o anna kollox, un está carmeta con amor un erjao narauch. Niftakar kien jarġa' jiftaħ idejh u jgħid uliedi għandna l-alla u naqbżu aħna l-istudenti f'kor wieħed għandna kollox patri kemm ħaġa ta' faraġġ meta jkollok lill-alla. Ma jfissirx li ma jkollokx problemi u diffikultajiet. Imma kif jgħidilna San Pawl, kollox niflaħ bis-saħħa ta' dak li qawwini. U allura meta jiena inkun taħt il-matmat meta jkun hemm problemi li qegħdin jaffsu fuqi, allura il-mulej ifarraġni minkejja il-biżat li jista' jkolli immalla llum permezz tal-mulej Ġesù fil-Vanġelu li sejrin nisimgħu se jgħidilna biex ma nibżawx. Infatti l-Apostli meta kienu qegħdin jaqtfu kontra r-rieħ raw li Ġesù jiġi fuq il-baħar. U daw bdew il-wers u jgħidu minkejja kienu r-riġiel u rozzi ibda minn Petru bil-pulikarja kollha tiegħu, kulħadd beda jgħajjad bil-biża. Imma Ġesù dar fuqhom qalilhom tibżawx, għamlu l-qalb huwa jiena. Iva ħbib tiegħi. Illum il-mulej qed jgħidilna biex ma nibżawx għax huwa mhux se jħallina qatt sakemm Ġesù qiegħed fid-dajsa tagħna ma jfissirx li ma jkollniex il-maltemp, imma la darba Ġesù huwa magħna kif jgħidilna San Pawl, min jista' jkun kontra tagħna? Iva ħbib tiegħi. Illum il-mulej jistidilna biex ma nibżawx. Il-kelma tibżax fil-Bibja tissemma għal 365 darba. Darba għal kull ġurnata tas-sena. Tant kemm hija importanti din il-ħaġa. Il-kol kemm aħna għandna l-biżat tagħna. Bħalissa qegħdin nibżgħu minħabba li l-coronavirus raġa' olla rasu fid-dinja u anke f'pajjiżna. Imma ħbib tiegħi. Illum il-mulej qed jgħidilna lilna l-kol tibżgħux huwa jiena. Din il-ħaġa eżist tiegħi tfakkarni f'dak li darba missieri qalli. Niftakar ma kontx għaddejt għal sena wara l-oħra għal sentej sħaħ u niftakar kont għatajt qalbi biex imur mill-primarja għas-sekundarja dak iż-żmien kien ikun hemm entrance examination. U niftakar darba ġejjin lura id-dar mill-Knisja, niftakar missieri dar fuqi għax rani daqsxejn hekk dawn, daqsxejn inkwitat. Niftakar għalli tibżax ibni, jekk ma terġax tgħaddi, jiena nħallaslek xorta l-iskola fil-privat. Jien ma kontx naf li missieri ma kellux dak il-flejjes u kien se jagħmel sagrifiċċji kbar, imma dik il-kelma baqgħet ittambar f'qalbi, tibżax ġewwi jiena nidħol għalik. U l-mulej tagħna Ġesù hekk jagħmel, jekk nafdaw fih, huwa jidħol għalina u jqawwina biex nifilħu imbaħru quddiem il-problemi tal-ħajja. Il-mulej ma jweddix li ma jkunniex problemi u diffikultajiet, imma jwedna biss il-preżenza tiegħu, il-għajnuna tiegħu, il-qawwa tiegħu. Jekk nagħmlu dan ħbib tiegħi, minkejja d-diffikultajiet, minkejja kollox, ikonna ħafna paċi, ikonna ħafna serenità tal-moħħ u tal-qalb li tantu tant għandna bżonn f'dawn iż-żminijiet. Tislit mill-konventant tal-Kabuċċini tar-Rabatawtex, paċi u ġid. Saħħiet bħal dejjem. Stay safe. Ciao ciao.